L-istatistika finali dwar il-finanzi tal-Gvern għas-sena li għaddiet mhux biss ikkonfermat li fl-2016 pajjiżna rreġistra surplus, iżda wriet ukoll li dan is-surplus kien ta' iktar minn 100 miljun euro. Dan kien l-ewwel surplus irreġistrat minn Malta wara 35 sena. U b'surplus li jlaħħaq il-1% tal-prodott domestiku gross, Malta rreġistrat surplus li huwa t-tieni l-ogħla fl-Unjoni Ewropea wara dak tal-Lussemburgu. Is-surplus ta' Malta huwa saħansitra ogħla minn tal-Iżvezja u l-Ġermanja li jsegwu lil pajjiżna. Għalkemm li jispikka f'pajjiżna hu li s-surplus kien irreġistrat mingħajr ma ddaħħlu miżuri li jweġġgħu liċ-ċittadin u minflok daħlu miżuri li joffrew spalla bħal childcare b'xejn l-in-work benefit u tapering tal-benefiċċji soċjali. Fuq kollox dan ir-riżultat jikkuntrasta bil-kbir ma dak li kien hemm fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti meta pajjiżna irreġistra deficit ta' 261 miljun euro. Biex f'4 snin ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat, dik magħrufa bħala l-Kaxxa ta' Malta għamlet titjib ta' 362 miljun euro. Skont l-istatistika tal-NSO, intlaħqet ukoll il-mira importanti li d-dejn jinżel taħt is-60% tal-prodott domestiku gross, tant li kien irreġistrat id-dejn ta' 58.3% tal-prodott domestiku gross. Dan ifisser li din l-amministrazzjoni ġabet fix-xejn id-dejn li akkumula fi żmien l-aħħar amministrazzjoni.